challenging decisions as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Bisem tal-Missir u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Kiena Father Noel, ili ordinat saċerdot 13-il sena, bħalissa qed naħdem fil-parroċċja ta' Ħalbalzan. Ejjew nibdew il-qudiesa, tolbu maħfra l-Alla għan-noqqasijiet kollha tagħna. Ngħidu flimkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u l-komputi. Jien għaddib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u bil-ħallejt mirieti. Tija tiegħi l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu qaddisin kollha u l-komputi, tolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħen għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox, inġedditna bil-mamudija mqazza. Għamel misteru tal-ħajt dejjem seħħ fina biex taħt il-ħarsien u bil-għajnuna tiegħek nagħmlu ħafna frott u nitlu flena tal-ħajja ta' dejjem. Bibna Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Is-sibt ta' wara tista' tgħid il-belt ta' Antiokkja kollha nġabret biex tinsma' il-kelma tal-mulej. Il-Lut meta raw il-folol intlew blejra u bdew imeru lil Pawlu u jidawlu. Imma Pawlu u Barnaba bil-kuraġġ kollu qalu hekk kien meħtieġ li l-kelma ta' Alla titħabbar lilkom l-ewwel. Billi intom qegħdin twarbuha u jidrilkom li ma tistħoqilkomx il-ħajja ta' dejjem, aħna se nduru fuq il-pagani. Għax hekk ordnalna l-mulej, jien għamiltek dawl tal-ġinus biex twassal is-salvazzjoni satru fl-art. Il-pagani meta semgħu dan bdew jifirħu u jigglorifikaw il-kelma tal-mulej u daw kollha li kienu magħżula għal ħajja ta' dejjem emnu. Hekk il-kelma tal-mulej baqgħet tinxteret mal-art kollha. Imma l-Lut xewxu lin-nisa twajba u magħrufa ukoll il-kbarat tal-belt u qajmu persekuzzjoni kontra Pawlu u Barnaba u keċċewhom il-barra minn arthom. Huma farfru għal fuqhom it-trapp minn riġlejhom u marru Ikonju. Iżda d-dixxipli intlew bil-ferħ u bl-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien l-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lil mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb
ġibitlu l-ferħ, ġibitlu r-rebħa l-lemenija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu flimkien. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu, f'għajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Flimkien, l-art kollha rat minn tarf għal ieħor is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Flimkien, l-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Jekk iżommu il-kelma tiegħi, tkunu tassew dix-xipli tiegħi, jgħid il-mulej, u tarfu il-verità. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kieku raftu lili kont tarfu wkoll il-missier min issa l-qudiem tal-fuq, anzi diġà rajtuh. Qallu Filippu: mulej urina l-missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġeb: ili daqshekk magħkom Filippu u għadek ma raftnix? Mira lili dan il-missier. Kif tgħidli urina l-missier? Ma temminx li jien fil-missier u l-missier fija? Il-kliem li jettilkom jien ma ngħidux minn moħħi, iżda l-missier li jagħmel fija qiegħed jagħmel l-opri tiegħu. Emmnuni, jiena fil-missier u l-missier huwa fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emmnuni minħabba dawn l-opri stess. Tassew ngħidilkom, min jagħmel fija wkoll qed jagħmel l-opri li qed nagħmel jien, u akbar minnhom ma jagħmel għax jinsejjer għand il-missier. U jekk jitolbu xi ħaġa f'ismi jien nagħmilha biex il-missier ikun glorifikat permezz ta' ibnu. Iva, jekk titolbuni xi ħaġa f'ismi jien nagħmilha. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Hekk dal-Vanġelu qed jurina l-għaqda bejn l-iben u l-missier. Hawnhekk Filippu jistaqsi lil Ġesu u jgħidlu: urina l-missier u jkun biżżejjed għalina. U Ġesu jgħidlu: ili daqshekk magħkom u għadek ma raftnix, ma tafx jien fil-missier u l-missier huwa fija, aħna ħaġa waħda. Ħabib, naħseb illi ħaġa importanti ħafna fil-ħajja spiritwali tagħna bħala nsara hija verament li narfu min hu Alla. Nara verament Alla fir-realtà tal-ħajja tiegħi min hu. Mhux dak li smajt u tallimt meta kont il-mużew il-katekiżmu biss, imma għalija jien Ġesu minnu. Jien għalija x'esperjenza għandi tiegħu. X'esperjenza għandi tiegħu fil-ħajja tiegħi. Min hu Ġesu għalija? U mhux biss x'naf fuq Ġesu, hekk illum huwa hemm l-inkarnazzjoni tar-Re Karlu. Nista' nkun naf ħafna affarijiet fuqu, imma ma nafux qatt ma ltqajt miegħu. U l-istess jiena nista' nkun naf ħafna affarijiet fuq Ġesu, imma lil Ġesu ma nkunx nafu. Inkun naf dwaru,
imma mhux naf lilu. U allura hekk il-mistoqsija jien lil Ġesu verament nafu? Jew naf dak li smajt fuqu imma daqshekk. Fl-aħħar mill-aħħar allura il-mistoqsija hija din: x'relazzjoni għandi jiena mal-mulej Ġesu? Min hu dan Ġesu għalija? Min hu Alla lija fil-ħajja tiegħi? U dik il-mistoqsija hija kruċjali u importanti għal ħajja tiegħi. Għax b'dik il-mistoqsija jiena naraf verament min hu Ġesu u mhux biss, imma skont ir-risposta ta' dik il-mistoqsija jiena ngħix il-ħajja tiegħi. Għax jekk verament Ġesu huwa Alla tiegħi, allura dak kollu li nagħmel fil-ħajja tiegħi għandu jkun ibbażat fuq it-tagħlim tiegħu. Ma nistax ngħid mod u nagħmel mod ieħor. Ngħid li nemmen imma mbagħad il-ħajja tiegħi tkun il-bogħod mitwemmin. Jekk jiena naraf verament min hu Ġesu u narfu bħala Alla tiegħi, allura jien il-ħsibijiet tiegħi, id-deċiżjonijiet tiegħi, l-għażliet tiegħi għandhom dejjem ikunu mibnija fuq it-tagħlim tiegħu, jekk verament nafu. U naħseb din hija mistoqsija xi ħaġa kruċjali bħala nsara. U nixtieq li kull wieħed u waħda minnha nagħmlu daqsxejn eżami tal-kuxjenza llum. U nistaqsu din il-mistoqsija: Ġesu min hu għalija? Tolbu mulej biex xejna biex verament hekk aħna ikkonna din relazzjoni ma' Ġesu biex verament narfu lil Ġesu bħala il-mulej u Alla tagħna u iva narfu li huwa l-missier huma ħaġa waħda. Issa jew resqu qudiem il-mulej it-talbiet tagħna. Nitolbu ħutu jeżiż biex nibqgħu fidili mal-kelma ta' Kristu ħalli nkunu tassew dixxipi tiegħu u narfu l-verità aħna u intennu. Mulej xered fuqna is-sliem u l-feraħ tiegħek. Mulej xered fuqna is-sliem u l-ferħ tiegħek. Nitolbu għal reliġjużi biex jgħixu f'fideltà is-sejħa tal-vokazzjoni tagħhom bħala persuni ikkonsagrati. Nitolbu. Mulej xered fuqna is-sliem u l-ferħ tiegħek. Għal poplu ta' Iżrael li lilu saru l-wedijiet tal-patt il-qadim biex jasal l-arfin tal-verità tal-Evanġelju. Nitolbu. Mulej xered fuqna is-sliem u l-ferħ tiegħek. Għaż-żgħażagħ biex f'dinja ta' aljenazzjoni iddawru l-ħart tagħhom lejn Ġesu li jagħti l-valur ħajjithom u jixħeddaw fuq id-dubji dwar il-ġejjieni. Nitolbu. Mulej xered fuqna is-sliem u l-ferħ tiegħek. Għalina l-kol biex nitalmu nitolbu li ħsbiħ marida tiegħek u bekk naqalgħu id-don tal-Ispirtu fl-isem tal-Mulej Ġesu li bgħallem tat-talb. Nitolbu. Mulej xered fuqna is-sliem u l-ferħ tiegħek. Jew issa inħallu fit-taskiet kulħadd jagħmel it-talba personali tiegħu f'qalbu. Hekk dan it-talb li hemm f'qalbna u dak li għedna flimkien jew resquh quddiem Ommna Marija waqt li l-koll insabula billi ngħidu: Sliema għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Jitolbu ħut tiġi sagrifiċċju tiegħu tagħkom jkun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej għaddiż dawn id-doni u ilqa' sagrifiċċju li se nofrulek. Għamli aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda fil-ħagbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaluf tal-ħajt tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-immoddi ġedded il-ħolqien kollu li kien iġġarraf tagħna ħajja fis-safa kollha tagħha. Għalhekk dan il-ferħ tal-għajt imxarred ma' kullu kien fid-dinja, il-bebbin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġeli, jiġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismu l-artunija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-smawiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull quddusija. Qaddes għalhekk jitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien se jingħata biex mirajħibati, ħalħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam tal-iddixxipli tiegħu qal. Ħudu u kuglu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħajl kalċi, ġarat il-ħajr tal-iddixxipli tiegħu qal. Ħudu biex xorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom wal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr, għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna idusem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fi kinsa tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħubna jraqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħolhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk għatilna kull wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe u mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fi biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla mistieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew issa l-kol bħalliet tal-istess missier, idu talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikollu tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni,
Atina fit-tiba uħdina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lil il-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem. Għatikom isliem tiegħi. La tħaresna jidnubietna, iżda ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-aqda li jintrid fiha. Inti għajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf Talla. Li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dak mistidna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Ħadna mulej id-don ta' sagramenti mqaddes, bl-umilta kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibni kordnana l-lob tifkira tiegħu jkun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibirikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna smattat tagħna ħnisilna qafmana. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u li inti jomna għalik ismattat tagħna, Ġesu twetajilkom bniedem ħanna. O Ġesu tija finna d-nubietna, ħarisna minn-nar tal-infern. Ħulġuna ruħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw li kontiplaw fl-ewwel mistiednin tal-ferħ meta l-Anġel Gabriel ħabbar is-Sidda Marija li kellha ssir Malla. Missierna li inti bis-mewwiet jitqaddes ismek tiġi saldinatek ikollu tritend kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija, bi grazzi mlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek ġesem. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bi grazzi mlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek ġesem. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bi grazzi mlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek ġesem. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bi grazzi mlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek ġesem. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bi grazzi mlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek ġesem. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bi grazzi mlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek ġesem. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bi grazzi mlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek ġesem. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bi grazzi mlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek ġesem. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bi grazzi mlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek ġesem.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbrik inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik ismat tal-tana, Ġesu twedalina jkun bniedem bħalna. O Ġesu tija fina d-dubietna, ħarisna mill-nar tal-infern, ħuġġana kollha speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw li kontiblaw fit-tieni misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Marija marret iżur qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti bismewiet, jitqaddes ismek tiġi saldnatek, ikollu tritint kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik ismat tal-tana, Ġesu twedalina jkun bniedem bħalna. O Ġesu tija finna d-dubietna, ħarisna mill-nar tal-infern, ħuġġana kollha, speċjalment dak li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw li kontiblaw fit-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti bismewiet, qaddis ismek tiġi saldnatek, ikollu tritint kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa
nbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kiddi fost in-nisa. Nbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kiddi fost in-nisa. Nbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kiddi fost in-nisa. Nbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kiddi fost in-nisa. Nbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kiddi fost in-nisa. Nbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kiddi fost in-nisa. Nbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna, għalik ismat tal-tana, Ġesu twitalina l-kun bniedem bħalna. O Ġesu tija finna d-dubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u ġenna l-kolla speċjalment dak li għandu bżonn taħlina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-raba misteru minn tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti bismawet għaddis ismek li jisadnatek, li kollu titent kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa. Nbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa. Nbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa. Nbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa. Nbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa. Nbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa. Nbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa. Nbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa. Nbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa. Nbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa. Nbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna, għalik ismat tal-tana, Ġesu twitalina l-kun bniedem bħalna. O Ġesu tija finna d-dubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-kolla l-aktar dak li għandhom bżonn taħlina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames l-aħħar misteru minn tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp
tilfu l-Ġesu u wara 3 tim sabuħ fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missiena li inti bisnawiet tqaddis ismek tiġis għal ġnatek, ikollu trid kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima u li inti jomna għalik ismat tal-tana, Ġesu twatarina jkun bniedem bħalna. O Ġesu tija finna d-dubietna, eħristi minn nar tal-infern, ħolġuna l-kolla speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn taħlina tiegħek. Salve Reġina. Slima għalik sultana, taħnina ħajja ħlewwa u tamatana. Slima li lek kinajdu, ċaħna t-tulufnati u li teva. Li lek tnedu, aħna nibku, nufqu f'dana witta dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna dawwalina krajnejn, tiegħek u daħnina. U li għaldana tulufnamenti l-Ġesu, frottimbinek tal-ġuf tiegħek. U ħanina, u pija, u ħelwa, Verġini Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti bisnawiet tqaddis ismek tiġis għal ġnatek, jkollu titrint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Tolbu għall-erwieħ. Għattijom u mulej il-mistiq ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibnalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Dirita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Bil-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-Grazzja t'Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina.
li żiet safja, Itlob għalina. li żiet nadifa, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tisħoq l-mħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aqal, Itlob għalina. xebba tisħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok nina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mira ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-elf, Itlob għalina. bidu tal-freħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tal-rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewgbu ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-mitimbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajduna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġeli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martiri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnista minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Użarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħallu ftallet neħdu bit-tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħallu ftallet neħdu bit-tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħallu ftallet neħdu bit-tad-dinja. Ħenna lina Jitlob għajna għaddi sommalla, biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. għatililna għaddija tijek mulej Alla, tolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-intercessjoni tal-Qazza u Glorjuża Marija, dejjem verġini, ikunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu irera ta' dejjem. Bi Kristu Sidna, Amen. talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġelu, idħol għalina fil-taqbida, kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis dal-demonju. Rażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern l-xitan u l-ispiriti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja qattel fil-telerwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħaris tal-feddej u għalus tal-Verġni Marija li l Alla f'daru l-libnu fik Marija qedet il-fiduċja tagħha. Mijak Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddu Giuseppi kun massier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja għala l-grazzja l-ħnina u l-koraġġ u ħalisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martiri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paolo Messina, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adiodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla, l-Instagrament tal-ħagġeb ħalettina t-tifkira tal-passjoni tijek, għattin tolbuk li imu l-misteru tal-ġisem u d-dem tijek. Ek li nħossu fina bla eda, dak li pretenda l-fidba tijek, intejxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem muqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza immakulata kontrizzjoni tagħha, imbirek l-glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla f'Anġel Qaddisin kollha tiegħu.